Il-garanziji li ta' gvern preċedenti kienu attentati biex jipprova jevita fallimenti, filwaqt li l-gvern preżenti għamel garanzija temporanja għall-investiment. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fuq One Radio tkellem dwar tema li semmit ħafna fl-aħbarijiet fl-aħħar jiem. Il-Prim Ministru fakkar kif ma kienx dik biex l-Malta ma tfallix l-unika garanzija ta' gvern nazzjonalista. Kien hemm ukoll dik fuq il-Parlament il-ġdid, garanzija li toħroġ ukoll id-differenzi fil-prioritajiet taż-żewġ gvernijiet. Ħaddieħor ta' garanzija li se juża Parlament biex bena Parlament ġdid, aħna tajna garanzija li ħanużaw Power Station. Ma naħsibx li jew l-ebda gvern fid-dinja li kollu problema li jgħid li ħajuża l-Power Station. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar proposta li Simon Busuttil kien ikkopja u daħħal fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Dik li pajjiżna jkollu bank ta' żvilupp. Bank li permezz tiegħu il-gvern jagħti garantiji lil privat bilan li kabbar l-investiment. Jew m'għadux jaqbel ma dak li qed jgħid qabel li jkollna bank ta' żvilupp f'pajjiżna. Jew ma kellux li x'kien idea xi tfisser meta kiteb u kopja illi pajjiżna għandu jkollu bank ta' żvilupp. Fuq kollox fisser il-Prim Ministru, l-attitudni tal-Oppożizzjoni fl-aħħar jiem tikxef kif l-Oppożizzjoni baqgħet taġixxi fuq proġett li wassal għar-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Roħs li qabel kienu jsejħulu l-gimmick tal-millenju iżda issa iridu l-mertu tiegħu. L-effett tant kemm qed jinħass li l-kap tal-Oppożizzjoni l-ewwel kien jgħid li impossibbli. Joħsu l-kontijiet u mbagħad qal kien għamel żmien forsi tiftakruh jgħid li mhux veru qed joħsu l-kontijiet imma qegħdin b'xi mod jew ieħor nitku bin-nies. Issa qed jgħid li l-kontijiet raħsu imma bil-faċilitajiet, bil-deċiżjonijiet, bis-saħħa tiegħu. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-poplu Malti bil-fors jitbissem meta jisma' dikjarazzjonijiet bħal dawn mingħand il-kap tal-Oppożizzjoni.